nibdew. Is-serata tajba lilkom u l-familji kollha. Nirringrazzjakom tal-li bħal dal-boħra qegħdin isseguni f'dan il-vlog. Infakkar li kopja ta' dan il-vlog tkun qiegħda fuq il-YouTube channel tagħna ta' Daforte. Jiena Mario Fenek, nsellmilkom minn hawnhekk minn l-offiċċju bħalissa mill-offiċċju tal-ħamru. Nirringrazzjakom tal-feedback, tal-kummenti, tal-SMS, tal-WhatsApp, tal-emails. Nirringrazzjakom ħafna tal-inkoraġġament. Napprezza l-kummenti sbieħ, naf li huma sinċieri. U tagħmlu li kuraġġ illi nkompli nagħmilhom. Inkompli nagħmel dawn l-affarijiet. Nixtieq nfakkar li jiena estate agent professjonali, inni kważi 40 sena nagħmlu dax-xogħol. And I'm very happy about it. You know, laqas taraħ xogħol. Għax meta tagħmel xi ħaġa li tħobb tagħmel, ma tarejx bħala xogħol. Però nixtieq nfakkar li jiena m'iniex avukat, m'iniex nutar u m'iniex perit, inħobb insemmiha di. Għas sempliċi raġuni illi ma rridx konflitti ma daw in-nies, jiena qed hawnhekk biex naqsam l-esperjenzi tiegħi li hemm ħafna u huma ftit dawk l-okkażjonijiet illi naħseb li ma esperjenzajthomx. F'dan is-settur jinqalgħu ħafna sitwazzjonijiet. Sitwazzjonijiet interessanti u bil-mistoqsijiet tagħkom jiena insegwi l-esperjenzi li kelli u nagħtikom l-opinjoni tiegħi, hija opinjoni. Però tgħid nirrakkomanda illi biex tkun 100% speċjalment fejn jitlu affarijiet legali għandkom tarfu in-nies li huma fuq daqshekk biss, jew avukat, jew notar. Fejn jitlu affarijiet tal-bank, affarijiet bankiera u hemm il-periti illi huma professjonisti fis-settur tagħhom. Aħna professjonisti as an estate agent. Però ma jfissirx illi m'għandniex idea ċara tal-affarijiet legali u sistemi kemm ta' periti għaliex dawn ngħixuhom minn ġurnata l-oħra. Nixtieq nibda bl-ewwel mistoqsija. U l-ewwel mistoqsija hija din. Qiegħed inbih post u x-xerrej qalli li jixtieq idaħħal il-klawsola li jkun jista' jidher ħadd ieħor għall-kuntratt. Jien ħsibtu ser jagħmel xi prokura lil xi ħadd imma qalli le u jixtieq qalli li jkun jista' jittrasferixxi lit-terzi dik xi ġifieri. U x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dan? Id-dritt li trid trasferixxi lit-terzi għalkemm jinstema' ħafna kliem tqil huwa xejn illi ħlief ikun hemm persuna oħra li lesta tidħol fiż-żarbun tiegħek, tinqala int u jidħol flokok bl-istess kondizzjonijiet. Però ma jfissirx illi il-bniedem oriġinali li firma l-konvenju qed jinqala kompletament. Xorta du responsabbli tal-kuntratt, xorta jibqa' responsabbli, jiġifieri jekk għal xi raġuni. Alright? Dat-terzi, dal-persuna l-oħra li ħajdħol fiż-żarbun, jimmolla is-sit jibqa' jżomm responsabbli ma' min għamel agreement l-ewwel darba.
U jien dik ma nsibix problema laqqa xej, because at the end of the day, lan tas-sit huwa li jbih dak il-post, bitta li prezz, bitta li kondizzjonijiet. Issa, jixtrih ċikku, jixtrih Peppi, u jixtrih u minu, l-importanti li s-sit ħajilħaq lan tiegħu oriġinali. Issa, iva, jekk sa tagħti d-dritt li jittrasferixxi lit-terzi, imparte jew in toto, jiġifieri parti jew sħiħ, jiġifieri parti jew sħiħ, jiġifieri immaġina, inti s-sit u qed bih flettu garax. U tajt id-dritt li jittrasferixxi lill-terzi imparte jew in toto. In toto jiġifieri ħassib il xi ħadd illi jidħol fiż-żarbun tiegħek tax-xerrej totali, jiġifieri jekk tixtri flett u garax, qed jixtrihom u flok inti. Imparte, jiġifieri, inti għandek id-dritt bħala xerrej li tbih pereżempju l-garax biss, jew l-flett biss, jiġifieri mhux qed jidħol fiż-żarbun sħiħ tiegħek. Però qed jidħol fiż-żarbun tal-kundizzjonijiet kollha, jiġifieri x'jiġifieri jekk inti tajtu żmien sitt xhur biex jagħmel kuntratt, da ma jistax is-sit il-ġdid, il-bajer il-ġdid jgħidlu wara għamel konvej u ntik żmien sena biex tħallasni, ma jistax. Erba' xhur jista' ħamil, inqas jista', għax dak jiġi favur is-sit. Però s-sit jista' jgħid le, jien mhux sitt xhur tajt hekk, mhux sitt xhur kollha ħanħodhom biex għandi bżonn, pereżempju qed tibih id-dar tiegħu. Jiena xtrajt dar oħra u ma nistax nagħmel kuntratt qabel ma jiena nkun nista' noħroġ minn ġod-dar. Jiġifieri s-sit xort għandu dritt għalkemm forsi finanzjarjament jaqbillu. Għax mhux se joqgħod jistenna t-tul ta' żmien kollu biex jitħallas, jista' jkun għandu ċirkostanzi illi hu ma jkunx jistgħu għandu dritt. Għandu dritt għax it-tejn trabattu il-venditur min qed ibih u min qed jixtri ntrabattu li pereżempju l-konvenju huwa sitt xhur u s-sit għandu dritt iżomm sal-aħħar ġurnata biex jagħmel kuntratt. Bħalma l-bajer għandu dritt iżomm sal-aħħar ġurnata illi jagħmel il-kuntratt, għax hekk huma l-affarijiet, hekk kien il-ftehim, all right? U jekk għandu dritt li jitrasferixxi lit-terzi, fuq dawk l-istess kundizzjonijiet jista' jbielu, ma jistax jivvinta xi klawsoli oħrajn dement li ma taffettwax is-sit. All right? Issa. Biex titrasferixxi lit-terzi, qabel konna nagħmlu konvenju fuq konvenju. Illum le hemm sistema differenti. Għaliex? Għax illum hemm sistema differenti għaliex jidħol il-capital gains tax. Di jgħidu l-ċessjoni. Ħanfhemkom x'inhi. Mela, jiena sit u betlilek għamilna konvenju u tajtek id-dritt li titrasferixxi lit-terzi imparte or in toto. All right? Mel inti għandek dritt tarġa' tbih. All right? Issa, inti għandek dritt ukoll li tagħmel profitt. Nagħtu mod miegħi ftehmt għall-argument 200,000 u sibtil xi ħadd illi lest li jidħol fiż-żarbun tiegħek u jtik 250,000 qed nivvinta n-numri jew l-aħwa qed nivvinta n-numri. Jiġifieri insa tagħmel profitt. Bil-liġijiet tal-lum, is-sit, jekk biex id-dar tiegħu personali u ilu joqgħod fiha tal-inqas 3 snin joqgħod fiha, importanti x'in ngħid, joqgħod fiha, mhux il għandu 3 snin b'kuntratt, joqgħod fiha. Fejn hemmhekk it-taxxa hija 0, taxxa tal-capital gains tax,
Palissa taxxa, taxxa edha ta' 5%. Is-sit talli qed ibih mhux id-dar residenzjali tiegħu irid iħallas taxxa tal-capital gains, pereżempju qed ibih id-dar villeġġjatura tiegħu kellu da post fejn il-baħar, x'imkien Marsa Skala, x'imkien Buġibbal, Awra, whatever, San Pawl il-Mellieħa, alright, Għawdex, u taxx ta' ibih. Dik mhix id-dar residenzjali u għal daqstant is-sit huwa obbligat il-venditur minn qed ibih huwa obbligat li jħallas il-capital gains tax. Ir-rata bħalissa hija ta' 5%, alright, u tħallas il-5%. Issa, jekk inti trajtajt id-dritt li trasferixxi lit-terzi, u dabija għall-argument kif għadna 250,000, tgħidli allura s-sit issa li tħallas taxxa fuq 250,000? Le, hemmhekk issir ċessjoni, jiġifieri. Il-kompratur, l-ewwel buyer, ħajmur għand notar bil-kopja tal-konvenju f'idejh. U n-notar sa jagħmel ċessjoni il-buyer il-ġdid. Fejn qed jirreferu għal dak il-konvenju u da ħajjidħol fiż-żarbun tiegħu, però bil-prezz ta' 250,000. L-avventajna issa il-250,000. Meta dak xaħ bil-200. Meta dik il-ċessjoni hija bħal konvenju, alright, tittiġi rreġistrata mad-Dipartiment tat-Taxxi daqstik ieħu kienet konvenju. Alright. Meta nastu għall-kuntratt, l-ewwel sit iħallas taxxa sal-200,000 għax il-konvenju tiegħu hekk qiegħed, peress li jista' ċessjoni l-ewwel buyer irid iħallas it-taxxa fuq id-differenza, f'dar każ hija il-50,000, it-taxxa fuq il-50,000 għax hu qed jerġa' jbih lis-second buyer. Dik qed tissalvagwardja, qed iżomm sequence, għax qabel ma konniex inżommu sequence, konna biss nirreferu għall-konvenju magħmul fid-data bla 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 u daqshekk. U da qed jerġa' jbih. Issa mhuwiex fair li t-tieni sit, l-ewwel wieħed li xtara, sorry, iħallas it-taxxa fuq il-250,000. Għax l-ewwel 200 ħajħallashom fuq min bijaw oriġinarjament. Allura l-ewwel sit u t-tieni sit irid iħallas fuq id-differenza fuq il-50,000. Għalhekk jgħidula ċessjoni, alright? Għabbe konna namlu konvenju fuq konvenju fuq ġili fi żmien qed insemmu fin-90s, alright, ġili għamilna bejn l-ewwel konvenju. U l-kuntratt ġili kien hemm 4-5 konvenju ora. Iwa, dak iż-żmien ma kienx teżisti il-capital gains tax. Ġili bena biċ-ċart u bbaddiet arġan bijawa, arġan bijawa, arġan bijawa, u dakinhar tal-kuntratt jintaqgħu xi 5 sidien. Alright, is-sit oriġinali kienu kien hemm l-argumenti, ovvjament għax pereżempju l-ewwel wieħed bieħa għall-argument 20,000. Alright, u di spiċċat imbiegħat fl-aħħar dak ħabiċċa bi 25,000, l-oħor bieħa 30, u l-oħor spiċċat imbiegħat di 50,000 u jara li da seta' bieħa kien somma kien ikun naqra problemi b'diskors fil-vojt, alright. Vera ħadd ma jista' jagħmel xejn, ħadd ma jista' jissupervja, x'hekk jissupervja, alright, speċjalment l-ewwel wieħed li bih, illum tista' tiftaħ kif tkellimna darb'oħra fuq da' sensiela ta' vlogs, tista' jagħmilu kart uffiċjali u jresqu bil-forsa l-kuntratt. Alright, jiġifieri. Imma il-patt bit isir, speċjalment aħna l-Maltin, kultant laqas aħna kapaċi poġġu rasta fuq l-imħadda qabel ma niżfugaw li għandna fl-iston kotana. Hija parti naħseb mill-kultura tal-Mediterran. Għandna li aħna t-Taljani, l-Griegi, alright, Delirious. Jiġifieri inhu qabel ma nbatlu kultant l-istonku ma ħniex kapaċi nitfgħu rasna fuq l-imħadda. U b'hekk b'diċċessjoni qed nevitaw ħafna patfit. Issa. Mario,
ċini l-opinjoni tijak? L-opinjoni tijaj ija wahda. Jekk jinsam biħ, kiku kont l-ewwel sit, kiku kont l-sit oriġinali, jinsam biħ. Jinsan ikri di anka fuq il-kera, di għaw ħafna owners, jasra. Għaw ħafna owners, illi daw, jik specifikaw, ma tistax t-sablet jax, u ma tistax tarġa twilliħ, u jina najt, u t-dajem najda l-owners. Għalfej et-torb tul-bniedin, inti da, krejtu għal 15 sena għall-argument. Krejtu bir-rata ta' X amount kull jum jola kull 5 snin u ftehim. Issa, iti jomlok xikku u iti jomlok Peppi. Lilek, għalfej għanda ta' millek differenza. Forsi xikku, investa 20-30 el fih il-post li ma jistax ħaġa jħodhom jew. U sabin xi ħadd li kelles li tieħ parti minnhom jew kollha, alright, bħala rigal biex jidħol flok. Għalfej aħ inti bħala sit għandek tindaħal min sa jidħol jekk inti għandek, alright, agreement list. U inti kont diġà kommettejt ruħek li ħaddieħ il xi ħadd għal ammont ta' żmien. Għalfej għandek tibqa tindaħal u d-deffes subajk. Għax forsi dak is-sit ma jiġobniex. Pera qed ħadd iż-żewġu. Mhux l-aqwa li ħallas il-kera inżomm l-ewwel wieħed responsabbli mela jiena kieku tiegħi. Ngħidlu mela li ħabib tagħna għandek id-dritt li titrasferixxi lit-terzi, però ma ntix id-dritt li t-waverja ir-responsabilità. Jien xorta li lek naf, xorta li lek naf għal-pagament. Xorta li lek naf dak il-pagament. Jiġifieri ma jasalx il-bniedem li intisibt u daħħalt minn flokok, xorta ħanżom li lek responsabbli. Xorta. Mela le. Mela ma ntieħx id-dritt li trasferixxi lit-terzi. Jekk jien kont happy. Alright? Din hija mentalità bażwija, jiena tista' tobodhuni, ta' jiena ta' saqqi f'ommi. Hawn nies jgħidu ta' u di fil-Maltin qiegħda ħafna. Jgħidu jaraw il-ħadd ieħor jaqla lira, jaqla 1 cent. Jgħidu. Għaw ħafna Maltin jgħidu jaraw il-ħadd ieħor jaqla l-flus. U di kultura bażwija. I'm sorry, alright, għaw ħafna nies kulħadd iħabbad fuq sidru u mur jiblaħħhom kull nhar ta' ħadd, alright, jabla tal-qaddis, alright, nies għajjurin. Ħallih Klist inti da kommettejt ruħek li tajtu persuna għala xar snin. Għalfej għandek tindaħallu. Bnidi, forsi qabditu marda da. Taf kemm naf nies. Għandi nies miegħi jien. Kellhom biznis tagħhom, kellhom jalquh. Għax it-tabib ordnalhom biex fi żmien 24 siegħa jalqu l-biznis tagħhom jekk iridu jibqgħu ħajjin, inkella xorta jalquh bil-fors. Għalfej għandek kun int paxxut id-dar u tindaħallu. Tindaħallu. Alright. Il-min sa jkrih. Forsi sab jikrih, jiġbor forsi flusu. U forsi jekku kapaċi jikrih biktar billi krejtu lu int. Ħalli jaqla lira. Zeqpa żommu responsabbli tal-pagamenti kollha, għax illum jeżistu wkoll ħafna bullshitters, alright? Mhux problema mbagħad niġu għassijunu. When putting the money where their mouth is, mbagħad l-affa ċirkustanzi jibdew jinbidlu. Allura nżommu responsabbli sal-aħħar ġurnata 10 snin responsabbli. Ħalli joqgħod jiġri l-ieħor għall-flus.
Iżommu responsabli u inħallih jagħmel li jrid. Isma' minni, ħallu n-nies jaqalgħu lira. Ħalluhom għax at the end of the day ir-riskju tagħhom u mhux tiegħek għax inti għandek il-proprjetà. U l-proprjetà jiġri x'jiġri ħa tibqa' hemm. Anke jekk ma jħallsekx da. Hekk ma jħallsekx, ta' mhux ħadlek bajro mar juża u maħallsekx nuqqas il-bajro m'għandek tiegħu. Hekk ma hekk għala xi ħaġa da xi raġuni. Alright, ma ħallsekx u ma tix tiftaħlu gawża, il-proprjetà xorta da tiegħek. Importanti, ħallhom tuħ id-dritt post residenzjali differenti jekk inti krejt flat. Flat residenzjali u krejtu għal sena, forsi ma nissuġġerix illi l-terzi, jiena dika kieku naħsibha dar tejjew tlieta, imma post kummerċjali u konvenju għalfejn m'għandekx ittieħ id-dritt li jitrasferix it-terzi. Anka in parti jontod, għax id-dead of the day, jekk inti għamilt konvenju, għal żmien sena, għal żmien sitt xhur, alright? U daj bih reġa' jmollalu lieħor, int wara sitt xhur ma terminu, il-kondizzjoni li kellek oriġinali ħaj jibqgħu iseħħu. Hekk kellu l-problemi lieħor ma dik mhijiex problema tiegħek, jiġifieri serraħ rasek illi jekk seħħat ħaj jidħol fiż-żarbun ta' minn bed. Ħaj jidħol fiż-żarbun għal-kondizzjoni, però fil-final ħaj jibqa' responsabbli fejn tidħol beħ. U fil-kiri, jiġifieri fil-kiri mhux residenzjali, jiġifieri qed tikri ħanut, qed tikri garax, qed tikri xi ħaġa kummerċjali, alright, whatever it is. Alright? Għamel klawsola fej il-min jibqa' responsabbli għad-danni u għall-ħlas, għall-ħsarat u għall-ħlas. Ħalli hu jagħmel ix-xogħol ngħidulu dirty work, int ħa tibqa' taraf lilu. Int sa tibqa' taraf lilu. Anke jekk ma jħallsekx tista' tqabbiżu dawk in-nies għax inti ma tafhomx. M'intix sa taqalgħu ħatħallih dejjem fin-nofs, ħatħallih dejjem responsabbli għax iva. Hawn min, pereżempju, hawn min jipprova iwilli lit-terzi u jinqala min-nofs. F'dak il-każ mhux hekk irid jagħmel. F'dak il-każ jittermina l-kuntratt hemmhekk se jinqala u jitlef dak kollu m'għandu l-ebda dritt illi jitolbok xi kumpens ta' jew xi rigal jew ta' xi affari anzi jrid ħallilek il-post kif xi jiraq jekk waħal air-conditioner ma jistax jaqalgħu. Alright? Irid iżomm il-post adekwat u jarġa' jtiulek lura fi-stat tajjeb u tal-inqas daqs kemm kien kif daqs kif tajtulu int. Jekk mhux aħjar. Jitlifhom dawk u mbagħad għandek dritt int tara min ixtieq jieħdu jarġa' u għandek trid tgħidlu le. Le ma toġobniex. Le ma nħossli nafdak. Le, il-prezz issa nistgħu nqol il-prezz. Għax it-terminajtu, jistek bat paġna boħra, paġna ġdida. Però meta tagħt id-dritt li titrasferixxi lit-terzi, dak l-ewwel bniedem li inti għamilt id-deal miegħu, dak żommu fin-nofs jibqa' responsabbli sal-aħħar, ħalli hu joqgħod attent iktar minnek il-min sa jikrieħ għax hekk ma jħallas. U responsabli li jħallas, jekk dak ma jħallas konta daw, u responsabli li jħallsu, u responsabli li jimxi mal-kondizzjonijiet kollha li jintkom ftehmtu oriġinali. Iva, l-opinjoni tiegħek, x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dan, huwa iva
jiena nati dritt kieku li da trasferixi lit-terzi, dement illi ma min għamilt id-diljien oriġinali jibqa responsabli sat-terminu tal-agreement, sat-terminu tal-konvenju, sat-terminu tal-akirja, sat-terminu li huwa għandkom dritt ma taqblux miegħi, all right? Però dik hija l-opinjoni tiegħi u naħseb bħal kulħadd għandi dritt għall-opinjoni. Għaliex? Ngħidlek għaliex. Speċjalment f'każi kummerċjali. Krejt ħanut, all right, krejt fabrika, krejt warehouse, krejt whatever, whatever it is, xi ħaġa kummerċjali, int kellek pjan, kellek forecast, all right, kellek business plan, all right, u dim ma rnexxix il-business plan. All right? Tħalt għal-biċċa proprjetà krejta, forsi l-biżijiet kienu naqra għax il-business plan tiegħek kienet taffordja li tieħu titħol f'ċertu biżijiet u din il-business plan għal xi raġuni oħra tista' tkun personali, tista' tkun tħaħħa saħħa, tista' tkun il-forecast kien ħażin. U da ma rnexxix. Għalfej għandu bniedem, għandu bniedem jitlef dak l-investiment kollu. Jekk da forsi jagħmelx kaffa ġdid, għamel jina facelift sħiħa biddel il-madum, għamlu għall aħjar, għamlu għalfej għandu dak il-bniedem, jitlef kollox, għax ġietu disgrazzja fuq, dik garantilek jien. Meta ġie l-ewwel darba għandek, ma kellux il-ħsieb li mhux sa jnexxielu l-pjan, għax jieku ma kienx jagħmel id-dil miegħek. Mela għaliex tibqgħu naqsu billi tieħ id-dritt li jidħol xi ħadd floku. Orre, anka, natu modda, tajulek l-ura. Orre, tajulek l-ura. Ħallilek, ħallilek, 20,000, 30,000, 50,000, all right? Dal-ħanus ma rnexxix, dak kien għamel refurbishment ta' 50,000 lillum meta jiġi għandek. Meta jiġi għandek, ma jibqax jiswa, ma jibqax jiswa 50,000 għax il-bżonnijiet tiegħi mhumiex il-bżonnijiet tiegħek, jaf il-bniedem li narġa' nsib jiena ġdid, jarġa' jkisser kollox għax dak ma jkienx l-istil, it-tip li xtaq jagħmelhom, jiġifieri dan fuq 50,000. Mela, ħallejtu xi tliet xhur. Ħallejtu xi tliet xhur vojda, mela tlif tliet xhur kera int. Ħallejt xi tliet xhur il-post vojt, tliet xhur kera. Min daħal, ħalaġa kisser kollox, stajt, kisser kollox int. Għax forsi, dan għamel xi partitions fih kommerċjali, all right, u l-post forsi jidher iżgħar mhux daqshekk attrajenti, all right, jew kellha min qed jiġi jgħidlek ma nafx kif qed naraħ, imma għal min kien tajjeb. U tarġa' tagħmel l-ispejjeż biex tarġa' ġibu kif kien oriġinali, da kollox ma tgħidx id-dritt li jitrasferixxa. Jittrasferixxi lill-terzi li ddaħħal ħati u l-kera tibqa' toħodha u da forsi kellu ċans jirkupra tal-inqas xi ħaġa mill-ispejjeż li kien għamel. Jiena dik hija l-opinjoni tiegħi u naħseb għandi dritt nagħti opinjoni, all right, daqskemm għandu dritt bniedem jagħti l-opinjoni tiegħu. It-tieni mistoqsija. Mario, għalfejn proprjetà antika ma tistax twaqqaħħa u tibnija? Jekk dan l-istess proprjetà hija, jekk din l-istess proprjetà hija tiegħi, jew ġiet mod hija lili fil-wirt, jaf din id-dar ikun aktar jaqbel li twaqqaħħa u tinbena mill-ġdid milli tkun suġġett ta' periklu għal min joqgħod fiha. Ħabib tagħna. Nista nifmek u forsi kieku kont fiż-żarbun tiegħek. Forsi nifhimha bħalek. Però għal daqstant l-affarijiet ma jmorrux hekk. U toħodix kontrija, però naqbel magħhom ċertu affarijiet. Per eżempju, lew ngħid li twaqqa' illum tista' twaqqa', però forsi hija f'żona li ma tistax twaqqa' kollox. Per eżempju, ma tistax twaqqa' li titħalliq l-istess faċċata. Hawn ħafna żoni hekk, all right, ma tistax tista' twaqqa'
però ma titħalli l-istess, laqas tista' twaqqaħa l-faċċata tal-ġarribni, titħalli l-faċċata l-istess, tiswik l-ispejjeż, titħalli xi garanziji, waħda mill-affarijiet illi l-planning authority tobbligak ittik il-planning suġġett li inti tagħmel garanzija bankarja pereżempju ta' 50,000, 100,000 euro, all right, biex hekk inti twaqqaħa di. All right? Joħdu lek il-garanzija. Aw zoni fejn huma protetti, pereżempju djar specifiċi jiġu protetti totali, jiġifieri ma tistax la tibni fuqhom u laqas twaqqaħhom minn wara u tħalli l-faċċata huma protetti djar antiki qed jiġi f'moħħi pereżempju hemm tliet djar jew erba' protetti. Oraj Rudolf Street ta' Sliema faċċata belle parti minn kultura. Iż-żomm dil-kultura. Iż-żomm dil-kultura biex Malta inħallu naqra mid-kultura sabiħa li kellna x'tlifna ħafna minnha, tlifna ħafna minnha di. Iwa, hawn djar illum illi bil-faċċata bil-fors biex iż-żomm il-kultura, all right, u biex iż-żomm l-ambjent għax inti immaġina. Qiegħed fit-triq di triq ilha mibnija pereżempju. Mit sena, 150 sena, l-ora d-djar u ma kolla tal-istess kalibru, tiġi jint waħda minn nofs waqqaħħa u tibni blokka, all right, flet moderna totali, John Offson da. Għalija, vizualment, kissir triq, ħarbat triq. Diġa għanna l-problema fej kena area specifikati għal-ġiġ solari, terrace houses, all right? Ullum tara blokki ta' ħames solari fej dar ta' ġiġ solari ta'. Jiġifieri diġà għandna dal-kuntrast, però hawn żoni fej huma speċifikati illi f'ċertu areas, ċertu areas qas tista' tmissom li huma djar protetti, mill-lux kien hemm każ fuq dar San Ġiljan il-Balluta, all right, partikolari, hemm djar li narawhom ukoll qed insemmu dik l-erja fl-istess erja fej baqa' kollox l-istess u mbagħad l-extension saret fuq wara, all right, li ġiet sabiħ ħafna u semmejna l-kultura. Anke tħares barra qed iżżomm ċertu uniformità, all right, uniformità. Jien personali. All right, din hija opinjoni, narġa' ngħidlek. Jien, pereżempju, bib il-belt ma joġibniex kif inqollu. Jien għalija tlifna ħafna mill-kultura. Tidħol minn oġġett ultramodern u mbagħad taqa' fil-barokk, f'dik il-klassiku, all right, jien għalija bl-ikbar rispett kollu. Għalija pasta żgħata. All right, aw ħafna ma jaqblux miegħu, għandu kull dritt parli għandek dritt illi ma naqbilx. Ma naqbilx magħha. Iwa, ħabib tagħna meta tindiga bi-proprjetà, speċjalment fin-naħa tal-Village Core, fil-Village Core, ġeneralment il-Village Core, tkun dik l-erja madwar il-Knisja, x'qabel il-Knisja kienet il-Village Core fil-villaġġi l-antiki, all right? Il-Knisja kienet il-fus ta' dak il-villaġġ. Per eżempju, il-Rendi, il-Knisja tal-Rendi kienet il-fus, un bat id-djor. Issa, ġeneralment, meta tkun village core, iwa, ma tistax, l-għu li tlaqqas tolli illum, illum laqqas tolli. All right, per fil-village core, ġifieri ġiġ solari, etik. All right, ħalli żomm u naqbel magħha sa ċertu punt vera li tellif lek mill-valur tal-proprjetà, ovvja, illi il-valur tal-proprjetà, inti għandek proprjetà, għandek biċċart li tista' tella ħames solari, tiswa ħafna iktar minn biċċart li tista' tella biss ġiġ solari jekk ikun hija terrace area, tkun villa area xi ħaġa differenti, all right? Eħe. U dwarjalek fil-prezz. Mela, meta tintriga, is-sekki wirt dak ir-regal ħabib tagħna, jiġifieri mhix xejn ħadd xi ħaġa b'xejn. Però, meta tkun sa tintriga u tixtri, jiena nissuġġerixxi
qabel ma tixtri u tagħmel il-commitment tiegħek bil-miktub barra li tieħu l-parir tiegħek mingħand l-aġent li qed jgħinek, ħu l-parir tiegħek mingħand perit, ħu l-parir tiegħek mingħand perit jiċċekkjalek eżatt fejn qiegħda u taħt liema skema tista' taqa' qabel int ma tagħmel id-deċiżjoni tiegħek finali mhux iva jew le. Id-deċiżjoni finali hija meta qed tikkommetti ruħek bil-miktub li inti ħadd tixtri jew ħadd tbih. Issa, hekkux fair, hekkux mhux fair, dika sitwazzjoni, dika kwestjoni li mid bniedem mitfehma. All right? Però eħe. Issa, għal dawk id-djar li huma delapitati li hawn ħafna minnhom. Dawk id-djar li huma mitluqin li hawn ħafna minnhom, hawn ħafna minnhom ġo village courts, all right, li kienu wirt u daw il-werrieta, all right, forsi ma ftehmux bejniethom li hawn ħafna u qed iħalluhom hemm jaqgħu jitkissru jitwermru bil-bied. Ma tista' tant tagħmel xejn għalissa, għalissa, inħeġġeġ lil gvern, all right, joħroġ xi ħaġa tal-qas il-faċċata ma tistax tħallija tiddelepita ruha, all right, jekk għandek gallerija, speċjalment gallerija Maltija, gallerija tal-injam, għandha tibqa' tiġi konservata sakemm di tmur għan terzi, all right, però iva għataw djar illi huma perikolużi. Raġel li nidħol fid-djar jien, mhux waħda jew tnejn, fejn għadu attenti fejn imxu, għax tibża, alright, tibża li ħares fronda s-saqa f'bik. Tibża li ħares fronda s-saqa f'bik. U nimxu mat-tarf, jew nimxu fuq iċ-ċint, jew nimxu fuq il-parametru, alright, ta' dik il-proprjetà għax iva perikolużi, ġieli tara wires għadhom miftuħin, ġieli tara xorok miksurin, ġieli tara travi tal-injam minn mermrin qed tistenna li jaqa' xi ħaġa fuqek mitluqin hemm jaħasra ħlef sara mhux qed issir proprjetà mitluqa li l-ar ħaġa kultant aħjar tikrija l-iktar bniedem traskurat, alright, traskurat u maħmuġ fid-dinja mill taraq proprjetà u tħallija mitluqa vojta u ma tmurx u tiflaxxja u tiftaħ u ttieħ l-arja għax il-ħsara li ssirilha speċjalment fis-sistemi ta' dranaġġ u fis-soqfa, speċjalment daw id-djar antiki li għandhom soqfa tax-xorok, għandhom travi tal-injam jew travi tal-ħadid, all right? Speċjalment dawk it-travi tal-ħadid li huma din ġo saqaf mhux imdendlin. Dawk hekk il-bejt ma tħux sibu jibda jdeħel l-ilma, jibdew jissaddu minn ġewwa il-ħsara kbira li jissir, iva jiena unfortunately ma naħsibx ħadd aħna ngħixu f'pajjiż demokratiku, ma naħsibx il-gvern jista' jobbligak tal-qas li tirreġa' minn ġewwa, però ngħidlek ma tkunx idea ħażina li l-gvern joħroġ sam sort ta' liġi ta' xi ħaġa illi għall-inqas il-faċċata għandha tiġi tibqa' miżmuma f'kundizzjoni tajba u li tibblendja mal-komplament, all right? Għax laqqas u sew illi jekk jien għandi dar inħu ħsieba u kombinazzjoni nsertajt fej id-dar tiegħek li hija mitluqa għax ta' kollu ma ftemtux l-aħwa bejniethom, ma ftemtux fuq prezz jew hemm xi kundizzjoni jew xi ħaġa, orek laqqas u fer illi jien qed tagħmel li ħsara lil terzi li vera legalment għandi dritt infiċċek għall-ispejza u ħanerba' ilek, imma dal-inkwiet min iridu. Barra minn hekk qed tkerraħni faċċata għandek il-gallerija tal-injam qed taqa' biċċiet, qed tissogra waħda xi ġebla ħa taqa' għal fuq xi ħadd bħal maġrat, hawnhekk hawn il-ħabru kemilu milux, hawnhekk waqgħet waħda minn taħt il-gallerija, waħda mix-xorok minn taħt il-gallerija waqgħet l-isfel, tingrazzja l-Alla ma sabx xi ħadd u qatlu dak il-ħin. U mbagħad tara l-barriers ta' le. Iwa l-gvern, speċjalment fil-village courts. Beta l-iktar li nibqa' nippuxja jien il-village course fejn l-kultura tagħna għadha hemm stampata u bl-ikbar rispett kollu.
Għanna najtu tant li waħda mill-iktar ħoloq importanti huwa t-turizmu. Jekk aħna ħanħallu dil-pasta żgħata għaddejja. Dil-pasta żgħata għaddejja. Jew inkella tara mela, jistqiri tiżomm il-faċċata, però mbagħad il-kumplament jagħmlu ultra modern. Jiena, dik dejjem qed nitkellem b'opinjoni tiegħi. Jiena ma nħoss li jusew illi tħalli l-faċċata antika x'għandha 150 sena. Mbagħad kompli ġiex solari u tliet solari bl-ultra modern. Jiena li nsejjihlu karneval, għandi dritt ngħid li huwa karneval għax hija l-opinjoni tiegħek u bl-ikbar is-sekollu nċanfar l-autoritajiet li jħallu nies jagħmlu dil-pasta żgħata li jitweġġa' biss lil nas li qed il-Maltin, speċjalment mal-barranin. Għal di tad-daħq, tad-daħq. L-lum għaddi kifrajt ritratt ieħor hekk, ritratt ieħor ultramodern, ultramodern fuq oġġett storiku, oġġett protett, proda protetta, protett mill-autoritajiet stess Maltin u tħalli l-ultramodern, all right, jiġi fuqu daqs li kieku kienet kollha jiena li dik pasta żgħata. Alright, nerġa' ngħid hija l-opinjoni tiegħi, forsi l-opinjoni tiegħi m'għandha saħħa ta' xejn, alright, però nibqa' ngħid illi dak affarijiet ma qbilx magħhom u qed nagħmlu ħsara għall-benefiċċju ta' ġiex developers biex idaħlu l-flus fil-but u din ngħidha pubblikament biex idaħlu l-flus fil-but, alright, inħallu pasta żgħata hemm għal-mit sena għaddejja hemmhekk u ndaħqu il-barranin speċjalment bl-qalka li nal-Maltin jien nitkaża la rom da l-affarijiet, kultant nistina jiena m'għandek ċans illi nipprova nbih xi ħaġek, jiena fuq dak li ma nemminx fih, f'dak li ma nemminx fih, għax fih il-ħażin b'mod sfaċċat u dan huwa każ b'mod sfaċċat jiena ma nejnx biex dak li jkun inħalli jaqla erba soldi akkost tal reputazzjoni tal-pajjiż kollu ma tarax ħabib tagħna. Tiġi x'għandi, hawn ħafna ġenti, tiġi x'għandi b'dal-pasta żgħati, jien ma naċċettahom. U sowwa illi nżommu ċertu kontrolli. Il-kontrolli għal kulħadd u kulħadd l-istess u kulħadd għandu l-ħarsu leħ bl-istess lenti, mhux għax dak u minu u li ieħor miskin, all right? Dak qed ikun il-vittma tal-kumplament. All right? Bħalissa qed naraw ċertu affarijiet, ċertu żejt jitla' fuq ġilma li huwa healthy, unhealthy minnaħa għax sar, però veri healthy għax tal-inqas. Hemm ċertu kuxjenza li bdiet u qed tkompli, all right? U mhux qed nitkellem politikalment, però jien pereżempju, l-bieraħ hawnhekk ġew ġiex pulizija ġol uffiċċju. Għattu jesser nistnaqdik xi ħaġa, għalli ħanibdew sistema ġdida, ħajkun hawn ġiex pulizija jiġru f'din l-erja tagħkom hawnhekk ikolkom bżonn xi ħaġa, qed jagħmlu l-police beat, alright, 24/7. Proset autorità. That is good, that is nice. That is very recommended, ħakkom proset huwa stil ta' barra fej dejjem f'dik l-erja ħa tara pulizija, alright, dan għandu nofs il-ħamrum pereżempju, alright, daw iġiex pulizija u dejjem jimxu mat-toroq u jaraw hekk għandu bżonn xi ħaġa, xi ħadd bla bla bla. Proset, jien dawk l-affarijiet naqbel magħhom, dawk l-affarijiet huma avvanz, dawk l-affarijiet huma sikurtà fil-pajjiż. Huma sikurtà, jien niftakar għandi żmien biżejjed li niftakar bliedem jorqod biċ-ċavetta tal-bib għadha waħla fil-bib. Jien niftakar nies jorqdu bil-bib ta' barra miftuħ kien jorqdu fil-kurutu għax kien is-sajf ta' kisbim ma kienx hawn l-air conditions biex tidħol iż-ziffa. Fejn għadek tara llum in-nies iħallu ċ-ċavetta tal-bib ta' barra waħla mal-bib lejl u nhar. Fejn għadek tara llum nies jorqdu bil-bib miftuħ ta' barra. M'għadekx tagħhom dawn l-affarijiet. Dik hija l-kultura Maltija li qed tintilef da kollu mħabba l-avvanz, l-ipokrezija lejra, all right, li unfortunately l-minoranza għandhom u li qed jaffettwaw il-kumplament tal-pajjiż. Grazzi l-awtoritajiet li tibqgħu iżommu u ddaħlu dit-tip ta' disċiplina,
Alright, li kultant għarra switchek minna, palma għarra switchijin, ċertu għaffarijiet, di per eżempju tal-FIAU, li aħna responsabli. Aħna responsabli daqs notar. Alright? Meta notar? Eħla sejti u huma differenti minn tagħna. Jien responsabli dan. U skull inqassa għarra switchi. Prof l-istess ħin, illum qed tara gazzetta. Inqabdu b'20 miljun euro tax evasion bis-saħħa tal-FIAU. Intkom iġibuhom dal-ħsarat minn intkom erba' pampaluni għax 20 miljun ma jġibhomx l-average wage earner tax evasion uqgħod fuq il-kelma tiegħi. Intkom l-erba' pampaluni li qed kaxkru l-kumplament tal-pajjiż, qed iġġalu l-awtoritajiet. Qed tiġġallu l-awtoritajiet, all right, jagħmlu l-ingassi mal-kumplament tal-pajjiż tal-poplu Malti biex nissalvargwarda biex nipproteġu, all right, minn dawl-erba, wiċċhom sfaċċat ma jistħux egoisti, all right, biex jiggwadanjaw personali. Skużani waqgħid l-affarijiet, però Naġan iġi għal-mistoqsija. Iva ħabib, nista' nifmek, emmek wejġek, pero ma tistax tagħmel li trid. Alright? Għal-raġunijiet li għalija personali jagħmlu sens. Alright? Dik li tħarbat, triq, da kollu. Alright? Biex tagħmel dak li trid int, jien personalment ma naqbilx magħha. Alright? Hija opinjoni personali, m'għandekx għalfejn timbrani. Alright? Jien għandi dritt però nagħti l-kummenti tiegħi ma jfissirx illi kulħadd għandu jagħmel dak li qed ngħid jien. Alright? Però iva dak huma sitwazzjonijiet, alright, illi oqgħod attent x'int tixtri, narġa' ngħidlek. Jekk dak kien wirt bħal ma tgħidli inti, I thank you għax mhix xejn ħadd xi ħaġa u jekk inti qed tinvest il-flus. Alright? Biex tixtri xi ħaġa, oqgħod attent fejn tixtri, għamil il-homework tiegħek sew, mur għand in-nies professjonali, f'dal-każ mur għand perit, il-perit se jgħidlek eżattament taħt li ma żona taqa' u x'tista' tagħmel u x'ma tistax tagħmel. Alright, għalhekk hemm il-perit, alright, mhux għand estate agent, mhux għandi tittiġi, għand il-perit jgħidlek u mbagħad tieħu d-deċiżjoni tiegħek. Mela, ħanibda nagħlaq. Jowed nirrangrazzjakom. Abbistuli naħseb ġiġvini l-lum, ma raġana xej. Nishtiq nfakkarkom, guys, illi għanna dik il-sistema li taħdem ħafna. Għamilt naqra ta' kalkolu, commissions riġna, dil-Max Forte. Il-Max Forte hija meta inti taf propieta għal-bieħ, titħol maxforte.online, timla tlet lines kollox, tajdinna bija di. Alright, għajdinna bija, u għahna nipprovaw ndaħluha fis-sistema tagħna u mbijawha. Talli hekk aħna nagħtu parti mill-commission tagħna lilkom. Għamilt naqra kalkolu il-ġimgħa l-għaddiet. U s'issa ħriġna 27,430 euros f'commissions lilkom bħala ringrazzjament talli biss għattunna bħalli biss għattunna li jem propieta partikolari għal-bieħ. U battuna il-numru tal-owner. Alright? Irnexxiedkom tgawdu b'27,000 euro. Alright? Mhix xejn. Xtrajt biljett tal-lotterija mingħajr ħallast għall-biljett. Kull ma għamilt dħalt www.maxforte.online. Tajtna l-email address u l-maġġoranza tagħhom daw ridu jibqgħu anonimi. U baqgħu anonimi u sallum naħlifilkom illi ma nafx min huma. Kull ma naf email address. U l-email address jista' jkun xi ħun, whatever it is. Mhux kulħadd jagħmel ismu bħala email address. Aw min għamel email address apposta biex ikun jista' jagħmel dal-affarijiet. Alright? Qassamna dal-flus kollha, batnihom jew Revolut, jew PayPal, għax illum għandna l-kumdeta ta' Revolut fejn inti tista' transferxi flus biex kienu jtuna n-numru ta' telefon u nabutuhom il-flus, jew kellha PayPal kull ma nużaw biss l-email address,
All right? U gawda kulħat. Toqoċ l-ura minna mandekx titlef www.maxforte.online. Għajdinna bi proprjetà li jemma għal-beħ, għal-kiri, għal-twellija, iċini, basta proprjetà. U għahna, jekk n-negozjaw għahna, int għandek parti mil-commission. Għankelmek pala CEO ta' kumpanija ta' Daforte. Aħna xorta noħorġuhom il-flus. Jekk mhux lilkom lill-aġent li sabha d-dar. Jiġifieri lid-Daforte minn tkomet toħdula xejn iktar, aħna xorta l-istess flus noħorġu, flok intuhom lill-aġent li sabha d-dar, intuhom lilek għax jinsib tad-dar. Għax jinsib tad-dar u ħaqek prosek u thank you. Naqbal ngħidlek thank you. Mela, dik waħda. Nuħu pjaċir? Ibbatunna il-kommenti ta'kom. Ara ma taħsib saddejquni bil-mistoqsijiet ta'kom. Ma jfissiex jekk tibbatu l-mistoqsija llum ħawweġbek fil-vlog li jmiss, però qiegħda fil-kju minn tisa' ħawweġbek dejjem ħanibgħatlek tirċevejta di, alright, ħan tikħiel meta ħatider, alright, ħawweġibha. Iqbgħu involvu ruhom. Dan mhux se ngħid huwa programm edukattiv, għax who am I li jiena nagħlem il xaħat, jien qed nagħlem il ħadd hawnhekk. Jiena hawnhekk qed naqsam l-esperjenzi tiegħi li huma naqra twal issa, ix-xar abjad mhux hemm għal xejn, magħkom. Alright? U qed ngħidilkom bonesta kollha li kieku għandi dawk il-mistoqsijiet qiegħed fihom jien nagħmel dak eżattament li qed ngħidilkom. Però, nerġa' ngħidilkom, li qed ngħid jien tieħdux bħala Vanġelu, hekk hemm bżonn, morru uħudu parir professjonali. Alright, hemm l-avukati, hemm il-notara u hemm il-periti. Issa, repetizzjoni ta' da issibuh fuq il-YouTube channel tiegħi personali. U anka ta' Daforte, ibretu l-mistoqsijiet jew email fuq vlog@daforte.com, tista' tibgħathom li Messenger hawnhekk fuq il-kemm fuq ta' Daforte, fuq il-page ta' Daforte, jew fuq il-page tiegħi personali, tista' tibgħathom li wkoll WhatsApp fuq in-numru tiegħi personali 7979445566. Xi ħaġa faċli di 7944-5566. Alright, ibatli, ċempilli, whatever, però l-mistoqsijiet ibatu għomli bil-miktub. Mux iċċempilli, alright, għax kellek naqgħod niktieb jien. Ibatu għomli u wiġibkom żgur. Stay safe, għal dal-boħra, jiena Mario Fenek, nistidinkom għal edizzjoni oħra tal-Daforte Vlog għal bħallum ġimgħa nhar l-erba' kalla jrid fis-seba' u nofs ta' flaxija, alright, dirett fuq Facebook. Grazie. Ciao.